Andorra, Ċipru, Iżlanda, Liechtenstein, Lussemburgu, Malta, Monaco, Montenegro, San Marino. Disa stati fil-qalba tal-kontinent Ewropew il-kol popolazzjoni li ma tisboqx il-miljun ruħ. Il-Presidenti tal-Parlamenti ta' dawn il-pajjiżi iltaqgħu f'Malta fejn iddiskutew sfidi komuni bħal limitazzjoni u vantaġġi marbuta mad-daqs ġeografiku tagħhom, fatturi klimatiċi u l-immigrazzjoni. L-Speaker tal-Kamra tar-Rappreżentanti Maltija, Angelo Farrugia, għalli minkejja d-diversità tagħhom fosthom fl-ekonomija, fir-riżorsi materjali u umani u l-qagħda ġeografika tagħhom. Il-koll għandhom valuri komuni li ġew riflessi f'dikjarazzjoni konġunta. Għalli din tixed l-impenn tagħhom lejn il-libertà tal-ħsieb, il-ħarsien ta' drittijiet tal-bnedmin, l-ugwaljanza u d-demokrazija. Il-konferenza trattat ukoll it-tibdil fil-klima u l-rwol tal-istati żgħar fil-multilateralizmu dwar l-immigrazzjoni għalli fatturi bħal gwerra, tibdil fil-klima u opportunitajiet ekonomiċi qegħdin iwasslu biex tikber id-diversità. Dal-kemm huma ta' importanza globali, imma il-pajjiżi żgħar l-iktar pajjiżi li jkunu qegħdin jew ikunu iktar vulnerabbli bħal miżempju bħal climate change, suġġett li ndiskutajna hawnhekk. Illi għalkemm kuħat jitkellem fuq climate change, imma jekk il-pajjiżi żgħar waħedhom jindirizzaw il-climate change, musa jastlhom kien. L-istess fuq il-kwestjoni tal-multilateralizm. Aħna nitkellmu pereżempju fuq illi naħdmu aktar bħala parlamenti flimkien ma' NGOs u ma' International Organization biex nindirizzaw il-problemi mondjali. Issa jekk pajjiż b'saħħtu joqgħod lura, għanlaqas ikun hemm il-pajjiżi żgħar li qed jagħmlu l-pressure tagħhom u qed jagħmlu biex aħna kemm nista' jkun nittrattaw dan u l-istess diskussjoni tal-immigrazzjoni. Il-konferenza f'Malta ġiet fit-tmiema b'vot favur l-adozzjoni tad-dikjarazzjoni bil-parlamenti tal-Istati Żgħar Ewropej jaqblu li fl-2025 ilaqqgħu il-konferenza 18-il darba f'Ċipru.